It-tieni ktieb, żagħżugħ ta' 16. Irrid niftakar f'ħajti l-moqżiża tal-imoddi u t-taħsir żieni ta' ruħi, mhux għax għandhom xi ħaġa tiġbidni, iżda biex inħobb lilek Alla tiegħi. Dan nagħmlu bożza għal imħabbtek, billi fl-imrar ta' tifkirieti inġib quddiem għajnejja treqati mill-lar ħalli toħla għalija int. Ħlewwa li ma tqarraqx, ħlewwa ħienja u żgura, u int tiġborni mit-tixrid ta' ruħi, ruħ li jinqattajt biċċiet meta tajt dari lil wieħed lilek u nħlejt fil-ħafna. Għax żożiti ġieli kont inħossni mkebbes bix-xewqa li niġba beħwejjeġ baxxi u kelli l-wiċċ noqgħod niġġerra fil-mażġar ta' ħafna mħabbiet mudlama. Ġmieli għab u sirt mintna f'għajnejk waqt li oġobt li l-nifsi u fittixt li ninoġob f'għajnejn il-bnedmin. X'kien il-għena tiegħi ħlief li nħobb u nkun maħbub. Iżda ma kontx inżomm li l-nifsi fil-qies f'dik li jiġġibda bejn ruħ u oħra bla ma nisboq it-tarf dawli tal-ħbiberija u mill-ħama tal-ġibdiet tal-ġisem u l-fawwara ta' żożiti kien jitla' ċpar isaħħab u jdallam lil qalbi. Hekk li ma stajtx nażel id-difa tal-għoża mid-dalma taż-żina. It-tnejn flimkien kienu jbaqbqu ġewwa fija f'taħwida waħda u jkaxkru lil żożiti bla għaqal lejn it-tiġrif tax-xewqat ħżiena biex jarquha fil-arar tal-arukażijiet. Bla ma ndbaħt, il-ħadab tiegħek kien jafas fuqi. Il-ktajjen ta' ħajti li tmut tarxuni bil-ħsejjes tagħhom bħala kastik għat-tkabbir ta' ruħi. Bqajt nitbiet minnek dejjem iżjed u int ħallejtni nitbiet. Tħabat, ixxerrit u nħlejt u ż-żina tiegħi far. U int bqajt sieket. Int, għena tiegħi li domt ma għaraftek, int bqajt sieket matul dak iż-żmien. Waqt li jien bqajt nitbiet iżjed minnek fost ħafna u ħafna żriera ħnieġfa ta' dbatijiet, mormi, u minn fuq bija nnifsi f'telqa li ma tafx mistrieħ. Min seta' jtaffili d-dieqa ta' qalbi, jibdilli fġid il-ħlewiet li josfru tal-ħlejjaq li ġew l-aħħar u jnissilli skop għall-għena li kont insib fihom. Bekk il-mewġ ta' żożiti jekk ma setax jikkalma kien għall-inqas jitkisser fuq xatt iż-żwieġ u ruħi teda bil-ħsieb li nġiblu lied fid-dinja skont il-liġi tiegħek mulej li xettel ukoll iż-żraġen tal-mewt tagħna u tista' tmittidek bil-ħlewwa biex ittaffi t-tingiż tax-xewk li nibed barra mill-ġenna tiegħek. Għax il-qawwa tiegħek li tista' kollox mhijiex imbeda minna, anqas meta aħna nkunu mbedin minnek. Żgur mess niftaħt widnejja iżjed biex nisma' l-leħen ta' sħabiet tiegħek. Nies bħal dawn ikollhom it-taħbit tal-ħajja u jiena rrid kieku neħliskom minnu. U tajjeb li raġel ma jmiss mara u ir-raġel mhux miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tal-mulej, jiġifieri kif jogħġob lill-mulej. Min hu miżżewweġ ħsiebu fil-ħwejjeġ tad-dinja, jiġifieri kif jogħġob lil martu. Iva, mess niftaħt widnejja iżjed biex nisma' dawn l-ilħna u nsirewnuko minħabba s-saltna ta' smewiet u hekk nistenna iżjed ħieni it-tannieq tiegħek. Iżda msejken li jien,
ħriġt barra mill-qies u ntlaqt nitqalleb mal-kurrenti tiegħi u nitbiet minnek. Żbaqt it-trufijiet kollha tal-liġi tiegħek bla ma bqajt ħieles mill-kastigi tiegħek. Għax min fost il-bnedmin jista' jeħles minnhom? Int kont dejjem fuqi, issawwatni bi ħniena kbira u trox rusa u mrar li ma bħalu fuq il-għaxqiet kollha tiegħi mhux xierqa. Ħalli bekk infittex għaxqa bla qrusa u jekk iseħħ li nsiba ma nsibx oħra ħliefek mulej. Ħliefek li taħbilna dbatija taħt il-libsa tal-liġi, tidrobna biex tfejjaqna u toqtolna biex ma mmutux imbetin minnek. Fejn kont jien? U kemm kont it-turufnat il-bot mill-lena ta' darek fis-16 sena ta' omor ġismi. Dan ħakimni u ntlaqt għalih kolni kemm jien biż-żina iblaħ tiegħi li n-nies bla ġieħ tħallih għaddej imma l-liġi tiegħek tipprojbih. Rabati ma fitxewx li jeħilsuni mit-tiġrif u jiġbruni fiż-żwieġ. Fitxew biss li jien nitgħallem ninseġ diskorsi mill-aqwa u bi kliem sabiħ indawwar lill-oħrajn għall-fehma tiegħi. Sewwa sew f'dik is-sena qtajt l-istudji tiegħi u rġajt lura d-dar minn Madawra, il-belt fil-qrib fejn mort meta bdejt nivvjaġġa biex hemmhekk nistudja l-letteratura u l-elokwenza. Tad-dar kienu diġà bdew ifadlu għalija biex nagħmel vjaġġ itwal u mmur f'Kartaġni, iktar għax missieri xtaq ħafna li nitgħallem milli għax seta' jonfoqli. Raġel bħalu mill-muniċipju ta' Tagaste li żgur ma kienx qani. Imma lil min qiegħed ngħidu dan? Mhux lilek Alla tiegħi, iżda qiegħed ngħidu quddiemek lill-ġensi, lill-ġens tal-bnedmin, lil dawk il-ftit li forsi din il-kitba tiegħi qatt tiġi f'idejhom. U għalfejn? Biex sew jien u sew min jaqra dan nifmu minn liema għammieq jaħtiġinna nsejħulek. U xemm meqreb lejn widnejk minn bniedem li jiftaħ qalbu quddiemek u jgħix bil-fidi. Min ma kienx jolli bit-tifħir lil dak ir-raġel lill-missieri li rid jonfoq għal-ibnu iżjed milli kien jiflaħ u jagħtih il-meħtieġ kollu biex imur jistudja f'belt imbeda. Bosta oħrajn wisqona minnu ma kinux jagħmlu nefqa bħal dik għal uliedhom. U sa frattant, dak l-istess missier ma għamel xejn biex isir jaf kif kont nikber quddiemek jew kemm kont safi. Kien biżżejjed għalih li nkun ninqala ħafna d-diskorsi, jew aħjar ninqala l-barra miż-żara tiegħek u Alla li int waħdek is-sit tas-sew u twajjeb tal-għalqa tiegħek li qalbi. Mela f'dik is-16 sena ta' omri irġajt bdejt noqgħod ma' missieri u ommi. U minħabba l-ħtieġa tad-dar ħadd btala minn kull skola. F'dik il-ħajja ta' għass il-ollieq taż-żina kiber u għola l-fuq minn rasi u ma kienx hemm id li setat tqaċċatuli. Anzi, darba jienu ninħasel dak il-missier rani u ntebaħ li l-ħaqt daġġ bis-sinjali taż-żożija mqarba fuqi. Huwa stħajjel li minn dak il-ħin stess kien qiegħed jerfa' lilu li tibnu fuq dirajh u bwiċċu għaddawl ma jgħid lill-ommi ferħan f'dik is-sakra li biha din id-dinja nsiet lilek il-ħallieq tagħha u minn flokok ħabbet lill-ħlejjaq tiegħek sakrana b'dak l-inbit moħbi tar-rida tagħha mħassra u mxaqilba lejn kull ma hu baxx. Iżda f'qalb ommi int kont diġà bdejt tibni t-tempju tiegħek u qed is-sisien tal-amara mqazza tiegħek waqt li missieri kien għadu katekumenu
u minn ftit ta' żmien l-hawn biss. Għalhekk inħasdet u tħawdet minn kwit qaddis għax li kont għadni minix imammet, beżet li kienu se jinfetħuli traqati mawġa li jimxi fihom min jagħtik daru u mhux wiċċu. Imsejken li jien. Għandi l-wiċċ ngħid li jien bqajt sieket Alla tiegħi, meta jien kont qed nitbiegħed dejjem aktar minnek. Tassew li bqajt sieket miegħi f'dak iż-żmien. Mela ta' min kien jekk mhux tiegħek il-kliem li kont wassalli f'udnejja permezz ta' ommi, il-qaddejja fidila tiegħek. Iżda xejn minnu ma kien jinżel sa qalbi biex nisma' minnha. Għaxi riditni, għad għandi f'moħħi t-tifkira tal-ħeġġa bla qies li kienet twissini biha, riditni nitbiegħed miż-żina u l-iżjed biex ma nitħallax man-nisa tal-oħrajn. Dawn għalija kienu twissijiet in-nisa li kien imissni nistħi nagħti widen għalihom. Imma kienu twissijiet tiegħek u jiena ma ntbaħħx. Għalhekk derli li jint kont sieket u li kienet qiegħda tkellimni waqt li permezz tagħha int ma bqajtx sieket miegħi. U fiha jien kont inkasbar lilek, jien bina u qaddej tiegħek, bin il-qaddejja tiegħek. Iżda ma kontx naf. U bqajt nieżel l-isfel fil-għammieq bama hekk kbir li kont nistħi fost iż-żgħażagħ tampari inkun inqas faħxi minnhom. Kont nismagħhom jitkabbru bl-emil tagħhom ta' għajb li aktar ma kien ikun baxx, aktar kienu jiftaħru bih. U kont nieħu gost nagħmel bħalhom, mhux biss għal pjaċir, iżda wkoll biex ifaħħruni. Xemm jistħoqlu tmaqdir jekk mhux il-vizzju. Jien biex ma jkollix min imaqdarni, kont nodos fil-vizzji. U jekk ma nkun waqaft bebda ħażen li għamilni ħati daqs min ikun imarraq fih, kont inħarref u naqla minn żniedi dak li ma nkunx għamilt. Għax ma rridx nidher qisni wieħed li iżjed ma jkun bl-ħtija aktar ikun ħaqqu tmaqdir. U ma rrid li jkun hemm ħadd li aktar ma jkun safi iżjed iqisni baxx. Ara ma' min issaħibt jien u għaddej mill-pjazzezz ta' Babel, nitqalleb fil-ħama tagħha qisni fil-kannella u żjud prezzjużi. U biex nodos iktar l-isfel ġo fih, il-għadu ma jidirx kien jirfes fuqi u jqarraq bija, miftuħ kif kont għal-qerq. Dik li kienet diġa ħarbet minn ġo nofs Babel, imma li kienet għada titlajja fl-inħawi l-oħra tagħha, il-ġisem tiegħi. Tassew li wissietni biex inżomm ruħi safi. Iżda mbagħad dwar il-fatt li semet fuqi minant missieri, għad li minnu fih beda jħassiba ħażin u rat kemm kien se jkun li ta' tiġrib il-qudiem. Xejn ma fittxet biex jekk ma setax jitqaċċat li għal kollox, għall-inqas tiġboruli fir-rabta tal-imħabba taż-żwieġ. Ma fittxet xejn minn dan, għax beżet li x-xkil taż-żwieġ seta' jfixkilni fit-tama tiegħi. Mhux it-tama li ommi kellha fik għall-ħajja li ġejja, iżda t-tama tal-erf li sew missieri u sew ommi riduni ħafna nikseb. Il-wieħed għax fuqek ma kien jaħseb kważi xejn u fuq ikellu ħsibijiet ta' fruha. L-oħra għax ħasbet li l-istudju u t-tagħlim ta' dak iż-żmien ma kienux se jfixkluni għalli ġej, anzi setgħu ikunuli ta' xi għajnuna fit-triq tiegħi għal għandek. Dan hu kull ma nistħajjel li ġara. Minn dak li niftakar kif kienu jaħsbuha missieri u ommi. Kienu wkoll jerħu l-riedni għax-xalar aktar mill-disċiplina meqjusa kienet tridhom. Bekk kont naħli ħajti fil-ħafna ġibdiet tiegħi u ċpar ksieli kollox u ħbiel id-dera ħelwa tal-verità tiegħek u Alla. Ħsuniti kienet toħroġ mis-simna tiegħi.
I ħaġa ċerta li l-liġi tiegħek mulej tikkastiga s-serq. U hekk ukoll tagħmel il-liġi miktuba f'qalb il-bnedmin li ebda ħażen ma jista' jħassara minnha. Liema ħalliel se jibqa' sieket u jara ħallil ieħor jisirqu. Anqas il-għani ma jħallil min jisirqu għax imġiel mill-laks. U jiena ridt nisraq. U sraqt. Mhux għax kont marsus mill-bżonn, iżda x'kont nieqes mill-ġustizzja li ma kontx nagħmilha u għax kont mimli bil-ħażen. U tassew. Sraqt dak li kelli minnu bir-radam u wisq aħjar. Anqas ma rid nieħu gost b'dak li rid nikseb bis-serq. Imma bis-serq innifsu u bid-dnub. Rib ir-raba tagħna kien hemm siġra tal-lanġas mobbija bil-frott li l-addera tiegħu u lanqas it-toma ma kien fihom ħajra. Darba, fil-qalba tal-lejl, wara li bidrawwa misħuta domna nilabu sa dak il-ħin fil-pjazzezz, ta' żgħażagħ mill-lar li konna, morna nfarflu l-frott mis-siġra biex inwaqqawh u ħadna minnu tabija ġmiela. Mhux biex nikluh, iżda l-aktar biex nixħtuh lil-qżieqes. Jekk kilna xi ftit minnu, kilnieh biex inkunu għamilna dak li oġobna għax ma kienx sewwa. Ara qalbi o Alla, ara qalbi li jien tħennejt għaliha meta kienet fqieħ il-għammieq. Ħatejdlek issa qalbi x'marret tfittex hemmhekk biex għal xejn b'xejn insir ħażin mingħajr ebda raġuni oħra taħżuniti ħlief il-ħażen innifsu. Kien ħażen li għażżeż u jiena ħabbejtu. Ħabbejt ninqered. Ħabbejt ix-xejn tiegħi. Ħabbejt mhux dak li minħabba fih ġibt ruħi fix-xejn, imma l-istess xejn tiegħi. Ruħ bla ġieħ li qabżet minn fuq is-sur qawwi tiegħek għall-qerda tagħha għax riedet. Mhux xi ħaġa ta' għajb, imma l-għajb innifsu. Il-ħwejjeġ sbieħ, deb u fidda u kull ħaġa oħra għandhom il-ġmiel tagħhom. Fis-sens tal-mess, l-aqwa ħaġa hi meta l-ħwejjeġ li jmissu l-xulxin ikunu jaqblu bejniethom. Hekk ukoll is-sensi l-oħra. Kull wieħed jaħdem skont mal-oġġett tiegħu jagħtih. Anki l-ġieħ ta' did-dinja u l-qawwa tas-seta u l-ħakma għandhom is-sabiħ tagħhom u minħabba f'hekk ġieli titnissel ukoll ix-xewqa tal-vendetta. Iżda biex niksbu dan kollu, m'għandniex nitbedu minnek mulej. Anqas ma għandna niksru il-liġi tiegħek. Il-ħajja tagħna hawnhekk għandha s-seħer tagħha wkoll. Minħabba dik iż-żbuħija li hi tagħha, bħal żbuħijiet iż-żgħar l-oħra kollha tal-art. Ir-rabta għażiża ta' mħabba bejn il-bnedmin għandha l-ħlewwa tagħha għax taqqat ħafna rwieħ bejniethom. Iżda minħabba f'dawn il-ħwejjeġ kollha u oħrajn bħalhom, aħna nidimbu għax fil-ġibda tagħna lejhom ħwejjeġ tal-inqas ġid ma nżommux il-qies u nitwarbu minn dak li hu l-aħjar u l-aqwa ġid minnek mulej Alla tagħna. Mis-sewwa tiegħek u l-liġi tiegħek. U minnu li dawn il-ħwejjeġ tal-inqas ġid iġibu ma wkoll xi għena. Iżda mhux bħal dak li jiġi minn Alla tiegħi li jagħmel kollox għax fih jitenna l-ġust u l-għena ta' kull minnu qalbu sewwa. Għalhekk, meta nistaqsu x'setet kienet ir-raġuni ta' xi għemil ħażin, bosta drabi ebda tweġiba ma tkun toġobna ħlief meta naraw li r-raġuni setet kienet jew ir-reba
għal xi waħda minn dawk l-ħwejjeġ li sejjaħnilhom tal-inqas ġid jew il-biża' li nitilfuha. Għax tassew huma ħwejjeġ sbieħ u jiġbdu l-dak li jkun għad li ħdejn il-ġid aqwa u li jenni tassew huma ħwejjeġ ta' xejn li mhux ta' min jagħti kasom. Bniedem qatel ieħor. Għaliex? Għax tefajneħ fuq martu jew ir-raba tiegħu, jew rid jisirqu ħalli jkollu biex jgħix, jew beża li l-ieħor jaħodlu l-mara jew ir-raba, jew l-ieħor naqsu u rasu saħnet biex jitħallas minnu. Forsi għal xejn b'xejn kien se jneħħi ħajja ta' bniedem, hekk biex jieħu gost joqtol? Min se jemnu dan? Għax anki dwar dak il-bniedem miġnun u qalb ta' tigra li skont ma jenat kien jażel għal xejn b'xejn ikun ħażin u aħrax. Intqal x'kienet ir-raġuni tal-imġiba tiegħu, jiġifieri biex ideħ u qalbu ma jintelqulux bil-as. U dan ukoll. Għaliex? Il-għala dan? Biex wara li jieħu l-belt taħt ideħ, it-taħriġ f'dak il-ħażen ikun jiswielu biex jikseb ġieħ u seta u għana u jaħles mill-biża' tal-liġijiet u d-dwejjaq minħabba fin-nuqqas ta' ġid u t-tinġis tal-kuxjenza. Mela anqas l-istess katilina maħab l-emejjer ħżiena tiegħu, imma ħabb ħaġa oħra li minħabba fiha kien jagħmilhom. Imma jien, imsejken li jien, x'ħabbejt fik ja serq tiegħi, ja Emil ħażin li għamilt f'dak il-lejl fis-16 sena ta' għomri. Ma kellek xejn sabiħ fik, għax serq int. U barra minn dan, inti xi ħaġa biex nista' nitkellem miegħek? Il-lanġas li sraqna kien sabiħ għax ħolqien tiegħek, ja li sbaħ fuq kollox, ħalliq ta' kollox, Alla twajjeb, Alla l-aqwa ġid u ġid tas-sew tiegħi. Kien sabiħ dak il-lanġas. Imma ruħi li msejkna mhux lilu xtaqet, għax minnu kelli bosta u aħjar. B'dana kollu dak qtajt, u qtajtu biex inkun sraqt biss. U wara li qtajtu irmejtu, u minnu kilt biss il-ħażen li fraħt u ħadd gost nagħmel. Jekk xi ftit minn dak il-lanġas daħal f'ħalqi, l-Emil ħażin tiegħi ħawwarlu t-toma. U issa mulej Alla tiegħi, nistaqsi jien, x'kien fih dak is-serq biex ħabbejtu? Għax ma kellu xejn x'jiġbidni lejh. Minix ngħid għal mod kif issewwa u laqa li jiġbduna lejhom. Anqas għal dik il-oġba li nħossu quddiem id-deħen tal-bniedem, quddiem il-memorja u s-sentimenti u l-ħajja li tgħix, jew quddiem il-kwiekeb sbieħ biġmielhom kull waħda f'posta, u l-art u l-baħar dejjem mimlijin bil-ħlejjaq li issa jmutu u issa jitwieldu, jew għall-inqas quddiem iżbuħija nieqsa u midliela li biha l-vizzi qarqu bina. Ekk li mkabbar jagħmilha ta' għoli meta int waħdek fuq kollox Alla l-għoli. Il-għajjur xi jfittex ħlif ġieħ u sebħ meta int waħdek għandek tkun imweġġaħ u msebbaħ fuq kollox għal dejjem. Is-setana qliel iridu jnisslu l-biża'. Imma minn min għandna nibżaw jekk mhux minn Alla waħdu? Għax mis-seta tiegħu min jista' jaħrab jew jeħles xi ħaġa? Meta
fejn, biex, jew kif. Iż-żienja jridu jinħabbu biż-żgħil tagħhom. Imma xejn ma hu ta' żgħil daqs imħabbtek. U ebda mħabba ma tagħmel ġid iżjed mill-imħabba tal-verità tiegħek, sabiħa u tiddi fuq kollox. Wieħed isir kurjuż bl-iskuża li jrid jitgħallem il-għerf, waqt li int għandek l-aqwa għerf ta' kollox. L-istess injoranti u l-boloħ jinħbew taħt il-libsa tas-sempliċità u l-innoċenza meta xejn ma jinsab aktar sempliċi minnek. U xemm aktar innoċenti minnek meta l-għadu tal-ħżiena u l-istess emil tagħhom. Il-għażien jagħmel ta' birruħu jħobb il-kwiet, imma liema kwiet u fiż-żgur mingħajr il-mulej. Il-lussus irid jitqies bi bniedem li għandu biżżejjed u iktar ukoll. Imma int, il-milja u l-kotra bla tarf tal-ħlewwa li qatt ma tonqos. Il-ħali jitatta bil-velu tal-ġenerożità. Iżda int li tiftaħ idejk it-tnejn u xxerret kull ġid. Ix-xħieħ ileħħ biex ikollu ħafna u int għandek kollox. Il-għajjur jitħabad biex jola. Xemm ola minnek? Li madda bjisħon biex jitħallas mill-għadu. Min aktar minnek jitħallas bil-ġustizzja? Il-beżan jitwerwer jekk jaħseb fil-awċ li f'daqqa waħda u Alla rieda jista' jaqa' fuq il-ħwejjeġ li jħobb u jiftaħ għajnejh sewwa għal kull ħsara li tista' tiġrilu. Imma int, x'jista' jiġrilek f'daqqa waħda jew Alla rieda? Min se jċaħdek minn dak li tħobb? U fejn inkunu żgur il-bogħod mill-ħsara jekk mhux qrib tiegħek? Il-bniedem buruż jinfena jekk jitlef xi ħaġa li għandu reba u għożża liha. Għax irid li lilu ma jitteħidlu xejn, kif lilek ma jista' jittieħed xejn. Hekk tiżni r-ruħ li titbiegħek minnek u tmur tfittex barra minnek il-ħwejjeġ safja u ċari li ma tistax issibhom ħlif meta terġa' lura għandek. Jixxibaħ miegħek bil-maqlub ħafna min jitbiegħed minnek u jintrefa kontrik. Iżda wkoll jekk ixebbaħ lilu nnifsu miegħek. Bekk ikun juri li inti l-ħalliq ta' kollox u għalhekk ma hemm xejn li b'xi mod jista' jitbiegħed minnek. Mela x'ħabbejt jien f'dak is-serq? U fiex sirt nixxiebaħ ħażin u bil-maqlub ma' Sidi? Forsi għax oġobni nikser il-liġi u nagħmel bil-qerq dak li ma kellix is-seta biex nagħmlu? Ħalli bekk inxebbaħ il-jasar tiegħi ma' ħelsien matub u nagħmel bla ebda kastig dak li ma jiswix qisni xbija mudlama tal-qawwa li tista' kollox? Ara l-qaddej li ħarab minn Sidu u ġera wara d-dell. X'mintna, x'aġeb ta' ħajja u għammieq ta' mewt. Stajt mingħajr irbit nagħmel li ma jiswix, mhux għal ħaġa oħra ħlief għax ma jiswix. X'inrott lill-mulej tal-li qiegħed nerġa' nġib f'moħħi dan kollu bla ma jbeżżani. Inħobbok mulej, inrodlok ħajr u nfaħħar ismek għaliex ħfirt li daqshekk ħażen u emil misħud. Nafu li l-grazzja u l-ħniena tiegħek tal-li d-nubiet idewwebthom li bħassilġ. Nafu li l-grazzja tiegħek tal-li ma għamilx ħażen ieħor.
Xi stajt ma namilx jekk għal xejn b'xejn ħabbejt saħansitra l-ħażen. Nistqar li kollox inħafirli. Sew il-ħażen li għamilt għaxret jien u sew dak li ma għamilx għax żammejtni min idi. Minu dak il-bniedem li minkejja li jaf kemmu dajjef jasal biex jgħid li żamm ruħu saħfi u blaħtija bil-ħila tiegħu biss. U għalhekk ikun iħobbok inqas bħalli kieku għalih kienet inqas meħtieġa l-ħina tiegħek li bih taħfer id-dnubiet ta' min jerġa' lura għandek. Mela, min mexa wara leħen is-sejħa tiegħek u twarrab minn dak kollu li hawnhekk qed niftakar u nistqar fuq innifsi. Jekk qiegħed jaqra dan, m'għandux għax jitħaq bija li kont marit u fiqt bis-saħħa ta' dak it-tabib li bil-għajnuna tiegħu u ma maratx. Jew aħjar marat inqas minni. Għalhekk għandu jħobbok daqsi, anzi iżjed minni, għax jara li l-nifsu meħlus minn daqsek mart ta' dnubiet bil-għajnuna ta' dak li jen li l-infiq minn daqsek mart ta' dnubiet. Xifrot ħsat fl-moddi jena l-imsejken minn dak li jissa nħossi nistħi niftaħar bieħ u niftakar fieħ u l-iżjed minn dak is-serq li fih ħabbejt is-serq stess u xejn iżjed. Għax la darba fih innifsu ma kien xejn. Lili għamilni aktar imsejken. Madankollu ma kontx nagħmlu kieku kont waħdi. Niftakar sewwa l-ħal tiegħi f'dak iż-żmien. Żgur li ma kontx nagħmlu kieku kont waħdi. Mela fih ħabbejt ukoll nissieħeb ma' dawk li sraqt magħhom. Jiġifieri mhux tassew li ma ħabbejt xejn iżjed ħlif is-serq. Iżda iva tassew ma ħabbejt xejn iżjed għax dik is-sbuħija wkoll ma hi xejn. Mela sewwa sew x'inhi? Min se jgħallimni x'inieħ li f'dak li jdawwal lil qalbi u jkeċċi minna d-dlamijiet tagħha? Kif ġieni f'moħħi li noqgħod nistaqsi fuq ħwejjeġ bħal dawn u narbilhom u niflihom? Għax jekk jien f'dakinhar ħabbejt il-lanġas li sraqt u rid nieħu gost bih, li kieku stajt anki waħdi kont nagħmlu dak il-ħażen biex nasal fejn ridt u ma kellix għalfejn noqgħod inħokk ma' sħabi fejn ix-xewqa tiegħi kienet tikolni biex inżid il-ħruq tagħha. Imma l-gost tiegħi kien mhux f'dak il-lanġas, imma fl-istess emil ħażin ta' sħubija li kien hemm bejni u bejn dawk li dimbu miegħi. X'kien dak li ħassejt ġewwa fija? Kien żgur sentiment tassew ikraħ fuq li jikraħ u ħażin għalija li ġarrabtu. Iżda x'kien? In-nuqqas min jista' jarfu? Kien id-daħq li tħaqna qisu tarix fi qalbna għaliex tħaqna b'dawk li qatt ma stennew ħaġa bħal dik minna u żgur qatt ma riduna nagħmluha. Ilala mela ħadd gost li ma kontx qiegħed nagħmilha waħdi. Tgħid għax mhux ħaġa ħafifa li wieħed jitħaq waħdu? Mhijiex ħaġa ħafifa le. Iżda mbagħad kull bniedem anki meta jkun waħdu u ma jkollu l-ħadd miegħu, ġieli xi drabi jaqbdu d-daħq jekk quddiem is-sensi tiegħu jew f'moħħu tiġih ħaġa tad-daħq wisq. Dan iżda ma kontx nagħmlu waħdi. Żgur li ma kontx nagħmlu waħdi. Ara, Alla tiegħi, quddiemek tinstab it-tifkira ħajja ta' ruħi. Waħdi
ma konċ namlu dak is-serq li fih ħadd gost mhux b'dak li sraqt. Imma għax sraqt. Li kieku kont waħdi, żgur li ma kontx nieħu gost bis-serq u ma kontx namlu. Kemmi għadu qalil ħbiberija bħal din. X'erq tar-ruħ li ma jistax jitfisser. Għaċ klubi li tagħmel ħsara l-ħaddieħor bil-lob u ċ-ċajt. Xewqa li tarraq lil dak li jkun bla ma ddaħħal xejn, bebda skop ta' vendetta. Jgħidulek, ejja namlu dan u dan. U tħossok tistħi jekk ma tagħmilx dak li jħammarlek wiċċek. Min jista' jsib it-tarf ta' din il-kobba hekk imgerfxa u mħabbla? Hija hekk tal-għaġeb li ma rridx naħseb fiha, ma rridx nara b'għajnejja. Lilek irrid ġustizzja u innoċenza sabiħa u mżejna bidwal safja u b'xaba li ma jxabbax. F'darek hemm kwiet li ma bħalu u ħajja bla taħwit. Min jidħol għandek jidħol fil-ferħ ta' sidu. Ma jkollux biża u jsib ruħu mill-aħjar fl-aqwa ġid. Ixxerritt il-bot minnek Alla tiegħi. F'żożiti ħriġt mit-triq. Tbejt mit-triq id-dritta tal-amara qawwija tiegħek. U sirt għalija nnifsi. Art ta' faqar bla tarf.